illum fetħet is-sena akkademika fl-Università ta' Malta u fil-Junior College l-Msida. Eluf ta' studenti din il-ġimgħa qed jattendu għal dik li hija magħrufa bħala Freshers Week, fejn studenti ġodda ikollhom iċ-ċans li jorjentaw ruhom fl-istituzzjonijiet akademiċi fejn ikunu se jibdew l-istudji tagħhom. Kemm fuq il-kampus tal-Università kif ukoll fil-Junior College kien hemm numru kbir ta' stands fejn l-istudenti setgħu jiksbu informazzjoni dwar faċilitajiet eżistenti fuq il-kampus, apps li jistgħu jgħinuhom fil-ħajja studenteska, attivitajiet varji li se jittellaw, stands tal-għaqdiet studenteski u aktar. L-Università ta' Malta din is-sena se tkun qed tilqa' fiha 4,572 student ġdid, filwaqt li 818 student se jkunu qed jibdew l-istudji tagħhom fil-Junior College. B'kollox se jkun hemm 11,860 student jistudjaw fl-Università tul din is-sena li minnhom 7,080 huma nisa, filwaqt li 4,780 huma rġiel. Fosthom hemm 979 student barrani minn 113 pajjiż differenti.